Mill-2007, il-Fondazzjoni Richmond ilha toffri programm uniku speċjalizzat għal tfal li jkunu għaddew minn esperjenza traġika u diffiċli ħafna. Il-programm imsejjaħ Kids huwa inizjattiva residenzjali li tiftaħ bib ġdid għal tfal vulnerabbli bejn is-7 u 13 sena, fokus fuq l-għajnuna terapewtika, l-istabilità emozzjonali u l-iżvilupp personali. Dan il-programm li jdum 3 snin jilqa' disa' tfal f'ambjent li jiġbaħ dak ta' familja fejn jiġu kkurati minn tip ta' professjonisti b'appoġġ 24 siegħa kuljum. Dawn il-professjonisti jieħdu ħsieb kull aspett tal-ħajja tat-tfal, bil-kura fiżika u medika sal-bżonnijiet emozzjonali u psikoloġiċi tagħhom. Tkellimna ma' Deborah Francalanza, il-manager responsabbli minn dan il-programm. Noffru residenza għal tfal li għandhom bejn 7 u 13, bejn 7 u 13 sena, illi għal raġunijiet differenti jkunu għaddew minn ħafna avversi ta' esperjenzi negattivi fil-ħajja tagħhom u allura jiżviluppaw problemi ta' imġiba, ħafna midrabi problemi fejn jitlu relazzjonijiet, problemi fejn jitlu isu l-emozzjonijiet tagħhom u ġieli anke jkun hemm problemi fejn tol is-saħħa mentali. Hawn spjegat fid-dettall il-vjaġġ terapeutiku li għaddu minnu dawn it-tfal matul it-3 snin ta' residenza tagħhom. Hawnhekk it-tfal jiġu jgħixu magħna jagħmlu l-programm ta' 3 snin fejn apparti li nindirizzaw dawk l-esperjenzi li jkunu għaddew minnhom ukoll ngħinuhom jibnu ħiliet life skills illi jistgħu adapitada jgħinuhom ikunu adulti indipendenti u li jistgħu jiffunzjonaw bl-aħjar mod fis-soċjetà. Biex il-Fondazzjoni Richmond toffri dan is-servizz tistrieħ fuq id-donazzjonijiet tal-pubbliku. Iżda mhux biss. Dan hekk kif għal diversi drabi il-Gvern kien ta' spalla għal din il-fondazzjoni u dan qed jerġa' jagħmlu mill-ġdid permezz ta' ftehim mifrux fuq 3 snin. Finanzjament ta' €2 miljun mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, il-Gvern qed jagħti serħan il-moħħ biex il-programm Kids jibqa' jgħin lit-tfal. Dan il-ftehim ġdid issuwa 20% aktar minn dak preċedenti. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon stqal li l-Gvern ikompli jibni relazzjoni b'saħħitha li għandu ma' dawn l-entitajiet bilan li jsaħħaħ is-sapport fil-komunità. Investiment ta' €2 miljun mifrux fuq 3 snin flimkien ma' Richmond li qed joffru ċertu servizzi l-tfal li għandhom ċertu diffikultajiet. Dik hija r-ruħ soċjali tagħna dejjem minna fiha u nibqgħu nagħmluha. Għall-iffirmar tal-ftehim kienu preżenti wkoll is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Mark Musu, il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti u l-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Daniela Kalleja Bitar.